Ta' kull sena miliet fil-pjazza tiftaħ l-istaġun festiv f'Birzebbuġa b'attività mfittxija ferm li taqqat il-lokal u li daw kollha li jżuru dan ir-raħal f'dawk il-ġranet. Fl-ewwel tmiem il-ġimgħa ta' Diċembru volontiera mill-parroċċa ta' Birzebbuġa se jorganizzaw din l-attività fuq it-Suntier u l-pjazza tal-Knisja u l-madwar. Il-Knisja Lokali ta' Birzebbuġa jgħin finanzjarment biex tiġi organizzata din l-attività li l-qofol tagħha huwa kollu xogħol volontarju. Diversi jaqdiet fir-raħal ta' Birzebbuġa bħal Girl Guides iż-Żegg Birzebbuġa u l-kor tal-parroċċa fost l-oħrajn se jkunu qed jagħtu sehemhom. Il-pjazza se tkun armata b'bankarelli brigali b'xogħol artiġjanali, pjanti, ikel, xorb tradizzjonali tal-miliet u ħafna affarijiet oħra. Se jkun hemm ukoll photo booth u area posta tfal blob u attrazzjonijiet tal-jom fosthom workshop tal-pasturi. Din is-sena se jkun hemm ukoll presepju ħaj li se jkun qiegħed janima l-ġraja tal-miliet. Is-serati se jkunu mżewqa b'diversi talenti fosthom permezz tal-band lokali Bernie and Pod u l-kantant Kyle Kutajjar. Il-ħadd filgħodu se ssir fun run għal kulħadd imsejħa mill-pjazza sal-pjazza. Sa mill-2016 ta' kull sena f'miliet fil-pjazza jintlaħaq rekord nazzjonali. Fost dawn insibu slitta tal-Father Christmas, siġra tal-miliet Olja Seba' Sulari u f'sena minnhom ittelgħu numru ta' siġar tal-miliet sinkronizzati flimkien mad-dawlu l-mużika. Din is-sena l-pubbliku huwa mistieden li jkun parti minn dan ir-rekord. Christine Francaranza li hija waħda mill-volontiera ħabbrieka mill-parroċċa ta' Birzebbuġa tkellmet ma' One News dwar il-ħsieb wara ir-rekord nazzjonali ta' din is-sena. Fost laqdiet fih dan il-parroċċa hemm il-grupp Armar illi dawn ħasbu biex kull sena jagħmlu xi ħaġa speċjali. Infatti l-ewwel sena konna għamilna Christmas tree ta' Seba' Sulari. Għamilna sena oħra konna għamilna Christmas tree dur mal-mużika. Għamilna ħafna diversi affarijiet. Din is-sena il-ħsieb huwa ta' ferrovija. Mhux ħaniżvela ħafna, però n-nies jistgħu jkunu parteċipi wkoll f'dan ir-rekord ta' din il-ferrovija. Ħriġna ritratti ta' biċċiet minna, però nassigurak li jekk tiġu s-sibt flaxija fit-8 ħajkun hawn ir-rekord u jarawh bajnejhom in-nies.